Il-qorti liberat lil Edward Caruana, ex uffiċjal tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada minn akkużi ta' tixħim u korruzzjoni f'każ li jmur lura għall-2016. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek ma sabitx li l-Caruana ħati ta' frodi u korruzzjoni fl-akwist pubbliku brabta ma' diversi kontratti fuq bini ta' skejjel ġodda u xogħlijiet ta' manutenzjoni. Il-każ tal-prosekuzzjoni kien iseraħ fuq istqarrijiet li saru mill-eks kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada Filip Rizzo u l-kuntrattur Awċi Giovan Vella. Huwa kien ġie akkużat li kien talab ħlasijiet mingħand fornaturi tal-Fondazzjoni li tagħha kien l-uffiċjal responsabbli mill-akkwisti bħala tixħim biex jiġu faċilitati pagamenti pendenti. Kienu sarulu wkoll allegazzjonijiet dwar korruzzjoni fil-ħruġ ta' direct orders għal xogħlijiet ta' rinnovament tal-iskejjel tal-Gvern. Il-Maġistrat Frendo Di Mek qalet li minkejja li l-prosekuzzjoni ħadet il-każ b'mod professjonali u aġixxiet immedjatament wara li saru l-allegazzjonijiet ma tresqet l-ebda prova li Caruana talab xi flus li ma kienx intitolat għalihom. Għaldaqstant il-liberatu u ordnat li l-assi tiegħu ma jibqgħux ifriżati. Jordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga diversi persuni dwar ħruġ ta' invoices folots.